It-tfal ta' Ħalsaflieni f'Raħal Ġdid kellhom privileġġ li mingħajr ma jafu kienu mdawra u jgħixu fuq l-istorja. L-istorja tal-ipoġew li ma' snin inkixfet u llum hija waħda mill-attrazzjonijiet ewlenin ta' siti storiċi. Propju f'din kamra intqajt ma' tnejn min-nies. Daw kienu tnejn min-nies li qabtaw it-tfulija tagħhom f'dar fuq parti mill-ipoġew. L-ipoġew kien parti mill-kantina tad-dar tagħhom. U bdew jirrakkuntaw li stejjer bħal meta kienu jilabu fis-sit, kienu anki jżommu pereżempju ikel biex jibqa' frisk fis-sit. Heritage Malta f'kollaborazzjoni mal-Arkivji Nazzjonali ta' Malta bħala parti mill-proġett Memorja waslet fit-tmiem ta' inizjattiva dedikata għad-dokumentazzjoni u l-preservazzjoni tal-memorji tal-komunità marbuta mal-ipoġew ta' Ħalsaflieni f'Raħal Ġdid. Huwa proġett fejn l-Arkivji Nazzjonali qiegħed jersaq lejn in-nies, jiġbor l-informazzjoni, jiġbor l-istorja tagħhom sabiex din l-istorja tiġi preservata flimkien mal-Arkivji Nazzjonali. L-involviment tal-pubbliku kien ċentrali b'kollaborazzjoni mal-Kunsill Lokali ta' Raħal Ġdid. Heritage Malta organizzat numru ta' attivitajiet fosthom avveniment pubbliku għall-komunità, żjarat gwidati fl-ipoġew għar-residenti u intervisti f'dar tal-anzjani f'Raħal Ġdid. Daw l-isforzi żguraw l-inklużjoni ta' ilħna b'rabti twal mal-inħawi u saħħew ir-relazzjoni bejn dan is-sit ta' wirdinji tal-UNESCO u l-komunità li kibret madwaru. Imma apparti l-informazzjoni li tawni daw il-memorji li qasmu miegħi, laqtitni ħafna is-sens ta' għożża li s-sit, il-mod kif tkellmu dwaru. Datat bejn is-sena 3800 u l-2000 sena qabel Kristu li poġew ta' Ħalsaflieni huwa kumpless ta' tfin uniku taħt l-art maqtuħ kompletament fil-blat. Skopert fl-1902 huwa fost l-ewwel siti Maltin imniżla fil-lista tal-wirdinji tal-UNESCO. Dan il-wirt mhuwiex inqas importanti mill-wirt tangibbli li mdorrin bih. Huwa obbligu tagħna bħala Heritage Malta li nżommu ħaj. L-ipoġew jibqa' wieħed mill-iktar ambjenti neolitiċi preservati tajjeb, b'arkitettura intatta.